Il-Parlament Ewropew reġa' fetaħ il-bibien għal membri parlamentari li ritornaw lura x-xogħol wara l-vaganzi tas-sajf. L-aġenda impenjattiva fi Brussell ma tippermettix li jinħela l-ħin. Għaldaqstant minn nhar l-erba' l-membri parlamentari Ewropej se jibdew jaħdmu fuq il-budget tal-Unjoni Ewropea għall-2017. Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sanz spjegalna aktar dwar dan. Naħseb li il-budget se jkun kompletament mitfuq fid-del minħabba l-kwistjonijiet li għaddejjin bħalissa f'dak li għandu xaqsam ma' tmexxija ġenerali tal-Unjoni Ewropea, dak li għandu xaqsam ma' ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni. Evidentement il-Parlament mhux daqstant istituzzjoni qawwija biex tiddiskuti jew biex timplementa deċiżjoni li jittieħdu dal-qasam. Il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea se jkun suġġett jaħraq fuq l-aġenda tal-Parlament Ewropew għaliex se jaffettwa kull deċiżjoni li se tittieħed mill-Ewroparlamentari. Il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli kelmetna propju dwar dan. Impatt ikun hemm żgur la darba l-Ingilterra Renju Unit jiddeċiedi li jibda bil-pass tiegħu li jirrifletti anke r-riżultat tar-referendum. Allura mbagħad ovvjament jibdew il-diskussjonijiet vis-à-vis din l-Unjoni Ewropea ġdida. L-aġenda tal-Parlament Ewropew se tibqa' għaddejja dak li kien ippjanat anke fejn jidħlu fuq osma differenti, però wieħed irid jifhem li d-diskussjonijiet issa ħajbdew isiru fl-ambitu ta' pajjiż inqas. Minħabba Brexit, l-Estonja trid tibda tħejji għall-Presidenza tal-Kunsill tal-Ministri li se tkun qed tospita wara Malta 6 xhur qabel. Fuq l-aġenda wkoll jibqgħu jġorru pis temi bħall-immigrazzjoni u terrorizmu li għal sena oħra huma ta' sfida għal membri stati kollha. Fi Brussell ukoll it-tnejn li ġej Leo Brincat se jkun eżaminat għal post fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri, smih li suppost ilu li sar iżda kellu jkun pospost minħabba Brexit.